Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ u r-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima inħatar bħala chairperson minn fost il-Ministri għall-Edukazzjoni kollha li jiffurmaw parti mill-Partit tas-Soċjalisti Ewropej li miegħu huwa affiljat il-Partit Laburista Malti. Din hija l-ewwel darba li l-Ministru għall-Edukazzjoni Malti qed jokkupa din il-kariga prestiġjuża. Il-Ministru Grima issa se jkollu rwol ewlieni fih dan il-Partit tas-Soċjalisti Ewropej għax se jkun fdat biex jimmodera l-laqgħat informali tal-Ministri għall-Edukazzjoni membri tal-Partit li jsiru qabel il-laqgħat formali tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Bħala chairperson il-Ministru Grima qal li din il-ħatra tixed kemm pajjiżna huwa fuq quddiem nett biex joħloq l-aqwa opportunitajiet u inċentivi għaż-żgħażagħ biex jimirħu fil-karriri tagħhom. Wieħed li se juża dan l-irwol biex l-aċċess għall-edukazzjoni ta' kwalità tibqa' priorità assoluta fl-Unjoni Ewropea. Flimkien se nkunu qegħdin propju naħdmu sabiex nassiguraw li jkollok ġustizza soċjali ġewwa l-Unjoni Ewropea sabiex nassiguraw li madwar il-pajjiżi tal-istess Unjoni Ewropea jkollok sistemi edukattivi li jħarsu lejn dak li huwa l-iżvilupp sħiħ ta' tfal u żgħażagħ madwar l-Ewropa kollha. Is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista Mark Vella Bonici saħaq li dan huwa timbru b'saħħtu tal-politika soċjali u progressiva li għandu pajjiżna fil-livell Ewropew. F'kummenti ma' One News Vella Bonici nnota li din il-kisba tkompli tolli isem pajjiżna fil-livell internazzjonali. Nifraħ ovvjament il-Clifton Grima tax-xogħol li qed jagħmel, però dan huwa messaġġ li l-Gvern Malti qiegħed jagħmel differenza f'Malta. U mhux vera forsi n-nies li jaħsbu illi il-lenti fuq Malta hija waħda negattiva, għax dan huwa sinjar ċar illi l-edukazzjoni f'Malta hija mixja il qudiem u bħala grupp soċjalista jridu li Clifton Grima jmexxi id-direzzjoni Ewropea soċjalista fejn tidħol l-edukazzjoni. Naħseb hija pass importanti ħafna għal pajjiżna u xi ħaġa li bħala Partit Laburista nkunu kburi biha.